Il-Ministru tal-Ekonomija Franċiż Bruno Le Maire tkellem dwar l-importanza li l-Bitcoin u l-cryptocurrencies jista' jkollhom għall-ekonomija dinjija u talab li dawn jitpoġġew fuq l-aġenda tal-G20. Din hija l-laqgħa tal-iktar pajjiżi ekonomikament b'saħħithom fid-dinja. Il-Ministru Le Maire żvela wkoll kif Franza se tibda taħdem fuq regoli għal cryptocurrencies biex tkun minn tal-ewwel fid-dinja fis-settur u biex tpoġġi l-Ewropa fuq quddiem tal-ekonomija diġitali. Malta diġà nediet dawn ir-regoli tant li bħalissa qed ikunu diskussi għax sar hekk l-ikbar kumpanija fis-settur bl-isem ta' Binance ħabbret li ġejja Malta tul l-aħħar jiem. Filwaqt li l-Prim Ministru Joseph Muscat iddedika d-diskors tal-ħadd biex ifhem il-viżjoni tal-Gvern f'dan is-settur bl-opportunitajiet u l-isfidi li jġib miegħu. Il-Ministru Le Maire tkellem fuq kif irid li l-Ewropa u d-dinja jgawdu mit-teknoloġija tal-blockchain, iżda qal li dan għandu jsir b'mod regolat. Saħansitra Le Maire ħatar ex-deputat gvernatur tal-Bank Ċentrali Franċiż bl-isem ta' Jean-Pierre Lando biex imexxi missjoni dwar il-cryptocurrencies. Bħalu tkellem il-Ministru tal-Ekonomija Spanjol Roman Escolano Olivares illi tenna kif ma jarax li dan is-settur u ta' xi teddida s-sistema finanzjarja li teżisti u appella biex l-Unjoni Ewropea ma toqgħodx tistenna ftehim madwar id-dinja qabel tirregola. U l-viżjoni tal-Prim Ministru Malti mhux biss qed tkun segwita minn politiċi barranin iżda mfaħra minn iktar operaturi fis-settur. Justin Sun, il-fundatur ta' Tron Foundation, ikkonferma li l-kumpanija tiegħu se tespandi f'Malta u qal li jrid ikun parti mill-viżjoni tal-Gvern Malti li jibni dik li qed tissejjaħ Blockchain Island. Hawn ukoll issemma l-fatt li Malta hija fost tal-ewwel li tirregola s-settur bħala raġuni għaliex kienu attirati lejn pajjiżna.